Huma bosta l-firdiet u kontradizzjonijiet fid-dinja tagħna, ukoll fil-moħħ u l-qalb tagħna. It-traċedja hija li dawn inħalluhom ikkaxkruna magħhom. Il-kontradizzjonijiet, il-vjolenza, l-għażliet diffiċli żejjed, il-firdiet fost il-bnedmin. It-tagħlim ta' Ġesu u l-Ispirtu ta' Kristu nnifsu iqarribna lejn fejn inkunu sħaħ u mqazza, li nkunu sħaħ lilin mit-tifrik, imqazza lilin miċ-ċokon fina. Il-mixja hija biex ngħidu hekk mixja lejn tifel jew tifla żgħira, kważi tarbija, miftuħa lejn spirtu ta' mħabba illi jġib għaqda jew twaħħid ġewwieni u armonija. Aħna u nimxu din il-mixja, aktar ma nimxu, aktar u aktar jiġri li il-kontradizzjonijiet u l-firdiet fina u fid-dinja nibdew niffaċċjawhom permezz ta' qalb sħiħa, waħdanija, kalma, mhux miksura. Il-moħħ tas-soltu tiegħi mhuwiex kapaċi jasal sawn. Allura jeħtieġ li inħallu l-ispirtu ta' mħabba jagħmlu hu dan ix-xogħol. Huwa spirtu wieħed li jsostni l-ħolqien. U għalhekk forsi ninaqdu ma' Ġwanni l-Battista meta jgħajjad fid-deżert ħejju t-triq tal-mulej, id-dritta u l-modijiet tiegħu. Dak li qed jipprova jitwielet huwa sempliċi, bla ġrieħi u bla firda.